Malta tibqa' bl-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. Kien dan il-messaġġ ewlien tar-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali dwar is-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. L-IMF hija organizzazzjoni internazzjonali fl-Amerika li tanalizza l-ekonomiji internazzjonali b'mod indipendenti. Skont l-IMF dan ir-riżultat huwa dovut għal politika ekonomika mħaddna mill-gvern primarjament riżultat ta' riformi li mhux biss saħħu s-settur privat iżda anke dak pubbliku. L-esperti tal-IMF qalu l din il-performance ekonomika mistennija tkompli fi żmien li ġej, kliem li xejjen għal kollox dak li qed jipprova jimplika il-kap tal-oppożizzjoni. Huwa mifhum li matul l-2018 il-prodott domestiku gross se jkun ta' 5.8%. Dan huwa rapport li jmur pari passu ma dak li ħareġ matul il-ġimgħa li għaddiet mill-Kummissjoni Ewropea li basret li pajjiżna ser ikollu l-aqwa tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. L-analiżi tal-IMF notat li l-Gvern laħaq il-mira tal-bilanċ strutturali fl-2016, 3 snin qabel minn dak li kien previst. Dan jikkontrasta bil-qawwi ma dak li kien jiġri fil-passat meta l-miri fiskali kienu dejjem jiġu posposti sena wara l-oħra. L-istess rapport jagħmel elenku għal ħidma mill-Gvern fl-infrastruttura u t-toroq billi jgħid The government's medium-term strategy to improve road quality and increase the utilization of alternative means of transport is a step in the right direction. Ir-rapport jgħid li minkejja l-isfida ewlenija ta' pajjiżna tibqa' dik tan-nuqqas stabiltajiet tal-ħaddiema, jinnota li l-Gvern nieda numru ta' inċentivi blan li jżid it-taħriġ għal ħaddiema biex anke din il-kwistjoni tiġi indirizzata. Dan ir-rapport japprezza wkoll il-fatt li pajjiżna qed jimpenja ruħu fuq housing soċjali bl-IMF tgħid efforts to expand social housing such as providing financial incentives for homeowners that make their property available to low-income households are welcome. Fl-istqarrija l-Gvern wara s-sodisfazzjon tiegħu għal rapport pożittiv ieħor dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Sostna li wara li pajjiżna kellu aċċelerazzjoni fit-tkabbir ekonomiku, il-momentum għandu jinżamm u jkompli jsir l-investiment neċessarju biex niggarantixxu futur sostenibbli għal Malta. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Finanzi il-Professur Edward Cicluna laqa rakkomandazzjonijiet tal-IMF li juri kif pajjiżna qed isaħħaħ il-miżuri fiskali biex jibni pożizzjoni finanzjarja aktar b'saħħitha.